Diġà kienu ssuġġeriti 300 isem għal pjaneta ġdida li se tkun qed tissemma minn Malta. L-isem uffiċjali se jkun magħżul fl-aħħar ta' Settembru. Malta ngħatat l-opportunità li tagħżel l-isem l-uffiċjali tal-pjaneta bħala parti minn inizjattiva globali mill-International Astronomy Unit li din is-sena wellet il-proġett Name ExoWorlds. Dan huwa proġett globali biex ifakkar il-100 sena ta' dan il-unit illi fih il-pajjiżi kollha tad-dinja se jagħtu isem lill-pjaneta ġdida u lill-istilla ospitanti tagħha. Dan wara li fl-aħħar snin instabu eluf ta' pjaneti u sistemi planetarji li jorbitaw madwar l-istilel. L-ismijiet se jintażlu permezz ta' votazzjoni pubblika f'kull pajjiż u eventwalment dawn jiġu rikonoxxuti mill-IAU bħala ismijiet uffiċjali, kif spjega l-koordinatur tal-proġett f'Malta, il-perit Aleksej Paċ. Pubbliku huwa mistieden li jagħti l-proposti għall-isem kemm tal-pjaneta u kemm tal-istilla u l-ismijiet jistgħu jkunu kemm blaqta kulturali, xjentifika, storika, jew anke ġeografika ta' Malta. L-ismijiet jistgħu jkunu bil-Malti wkoll, jistgħu jissemmew anke għal personaġġi pereżempju minn tal-istorja, però jridu jkunu mietu iżjed minn 100 sen ilu. U peress li f'dan l-istadju 300 isem diġà proposti għadhom sigriet, ilżilna fit-toroq tal-belt u staqsejna lin-nies x'isem jagħtu l-deċiżjoni tħallit f'idejhom. Il-pjaneta Valletta ħi. Pjaneta ta' qalb tajba. Pjaneta nsammija Jelena jena, għal-Santa Liena. Ġenna tal-art. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.